Fl-ewwel jiem ta' Diċembru tas-sena 1921, meta San George Preka ħaseb biex jibda dimostrazzjoni bl-istatwa ta' Ġesu Bambin f'lejliet il-Milied, ftit li xejn stħajjel li din kienet se ssir tradizzjoni għażiża li ilha magħna għal aktar minn 100 sena. Dun George wera l-idea lis-soċji tal-Mużew tal-Ħamrun u tal-Marsa u qalilhom din is-sena irridkom torganizzaw dimostrazzjoni b'Ġesu Bambin. Għalkemm hi magħrufa bħala l-Purċissjoni tal-Bambin, Dun George rieda tkun dimostrazzjoni. Rieda tkun festa ta' ferħ, għaliex dak li twieled f'Bethlehem kien Alla li sar bniedem. Dun George ried iħabbar fit-toroq l-istqarrija tal-fidi nisranija. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Anki jekk f'Malta tal-1921 kien jeżisti spiritu qawwi tal-Milied, Dun George ried li jkabbar il-gratitudni lejn Alla li sar wieħed minna, sar tarbija. Għax il-misteru tal-inkarnazzjoni mela lil qalbu tul ħajtu kollha. Il-festa tal-Milied kienet tfisser għalih ħafna l-aktar il-kliem tal-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Ġwan u l-kelma saret laħam u għamret fostna. Fil-fatt, Eugenio Borg, l-ewwel soċju tal-mużew, jirrakkonta li Dun George kien jimxi miegħu lejn il-kampanja ta' Santa Venera u hemm kien jgħallmu dwar il-prologu fl-Evanġelju ta' San Ġwan. Dun George kien jafda ma' Eugenio. Dawn il-versi huma tqal imma huma l-bażi tar-reliġjon tagħna. Bħal San Franġisk t'Assisi li fl-1223 kien imnebbaħ biex jagħmel l-ewwel presepju fir-raħal Taljan ta' Greċċjo, Dun George 700 sena wara kien imnebbaħ biex jagħmel l-ewwel dimostrazzjoni bil-Bambin u jiċċelebra milied speċjali fit-toroq tal-Ħamrun. Is-soċji tal-mużew imxew bl-istatwa tal-Bambin, iħabbru l-fidi li kellhom falla li sar bniedem għas-saħħa tal-bnedmin. Dun George kien imqanqal biex jagħmel hekk b'mod ġdid u bis-sem ta' ħafna. Għalih bħal San Franġisk, il-Milied ma kienx biss festa tfal imma festa l kulħadd, żgħar u kbar, għax aħna lkoll ġejna mifdija bil-miġja ta' Ġesu Kristu li bentalla li sar bniedem. Is-soċji li Dun George tarfilhom l-idea ma kienux lesti għal din il-ħaġa, imma malajr imtlew bl-entużjażmu u lanqas Bambin imdaqqas ma kellhom, imma soċju minnhom issellef wieħed mill-kunvent tal-Franġiskani konventwali tal-Belt. Fl-ewwel purċissjoni ġew ħafna nies iġorru x-xemat u l-fanali tal-bicycles. Oħrajn ġabu blalen tal-karti u weraq tal-palm. Il-purċissjoni f'lejliet il-Milied bdiet bin-nies tal-Ħamrun jingħaqdu maċ-ċelebrazzjoni. Fl-għaġla tagħhom is-soċji ma ħasbux biex iġibu l-permess tal-pulizija. Dun George tom il-parir li jekk xi ħadd iwaqqafhom iduru lura lejn il-mużew. Imma ma kienx hemm problemi. Il-purċissjoni mxiet kif ippjanat u mingħajr inkwiet. Soċju minnhom żamm f'idejh l-istatwa tal-Bambin bl-akbar qima. It-tfal ingħaqdu mal-purċissjoni jkantaw l-għanja li ħafna kienu jafu, Adeste Fideles bil-Malti ninġabru insara u għanijiet tradizzjonali Maltin, l-aktar ninni la tibkix iżjed li għadna nkantaw sal-lum. Ġdera sabiħa tal-folla għaddejja f'nofs ir-toroq imdalma li f'dak iż-żmien kienu bid-dawl baxx ta' ftit fanali. Kien hemm il-ferħ tal-membri tal-mużew u n-nies tal-Ħamrun li ngħaqdu mal-purċissjoni iġorru d-dwal u jkantaw l-għanijiet tal-Milied. Xi snin wara l-ewwel purċissjoni tal-Bambin kien hemm żmien meta Dun George ried
li l-purċissjoni ssir ukoll b'mod regolari fid-djar tal-mużew fil-25 ta' kull xahar. Ma tkomplitx minħabba li xi drabi kienet taħbad mal-ġimgħa qazza u lajt. Minflok, Don George introduċa l-adorazzjoni tal-Verbum Dei biex issir bħala talba fil-25 tax-xahar. Il-purċissjoni xterdet malajr f'naħat oħra ta' Malta u Għawdex, saret aktar ordinata bi statwa mdaqsa tal-bambin f'maxtura imqiegħda fuq bradella u tinġar fuq l-ispallejn, akkumpanjata bi dwal aħjar u tabelli bi kliem marbut mat-twelid ta' Ġesu. L-akklamazzjoni Verbum Dei caro factum est, il-kelma ta' Alla saret bniedem timxi fuq quddiem, tipproklama il-misteru tal-inkarnazzjoni. Maż-żmien il-purċissjoni saret waħda mill-aktar drawwiet li jiġbdu n-nies. Marret il-hemm minn xtutna kull fejn hemm il-mużew, l-Awstralja, Kuba, il-Peru, l-Ingilterra, il-Polonja, il-Kenja u l-Albanija. Nistgħu ngħidu li San George Preka hu l-Apostlu tal-Verbum Dei. Għal darbtejn ikkummissjona lill-pittur Malti Rafael Bonnici Calì biex ipitter lil Madonna fil-ħin tal-fijat tagħha fejn tafda fit-taħbira tal-Anġlu li ssirhom mill-feddej. Din il-pittura tissejjaħ il-Madonna tal-Verbum Dei. Il-beċ bil-kliem tal-Verbum Dei li tintlibes mill-membri tal-mużew hi eżempju ieħor tad-devozzjoni ta' San George Preka lejn l-inkarnazzjoni. Xtaq li kulħadd jilbes il-beċ tal-Verbum Dei mhux biss il-membri. Don George kellu entużjażmu biex iġerred il-kliem tal-Verbum Dei, tant li kien iqassam ħafna kartolini b'dan il-messaġġ lill-pubbliku. Kien hemm żmien meta waqt il-purċissjoni tal-bambin it-tfal kienu jingħataw beċ tal-karti għamla ta' fjura bil-kelmiet tal-Verbum Dei. Biex juri l-miliet u festa reliġjuża, Don George ried li x'imkien fid-dar kull familja ikollha grotta jew presepju. Ħeġġeġ lis-soċi biex ma jħallux il-miliet jgħaddi qabel ma jagħtu grotta b'xi forma jew oħra, il-kull tifel u tifla biex joħduha magħhom id-dar. Illum il-membri tal-mużew jgħaddu ħafna sigħat jagħmlu l-pasturi u jiżbawhom ħalli jagħtuhom bħala premju lit-tfal. Il-purċissjoni ta' Ġesu Bambin għadha relevanti illum. F'Malta ma tbedniex għal kollox mill-veru tifsira tal-miliet, imma ħafna għamlu l-miliet okkażjoni ta' kummerċ. Bil-mod il-miliet, il-festa ċentrali tal-inkarnazzjoni, qed tiġi reklamata bħala festa bla sens mingħajr Kristu. F'xi pajjiżi lanqas biss għadhom isejħula l-miliet. Jekk 100 sena ilu San George Preka ħass il-bżonn li qajjem l-interess tan-nies għar-realtà tal-misteru tal-inkarnazzjoni. Il-bżonn illum hu ħafna ikbar. Ma ninsewx li l-adorazzjoni fil-beraħ lejn Ġesu ġalet il-Don George biex jibda l-purċissjoni tal-bambin. L-għan tiegħu kien li jispira lin-nies biex jirriflettu iktar fuq l-imħabba t'Alla. Illum f'Malta u fid-dinja hemm il-bżonn kbir għal kulħadd, żgħar u kbar, li nfakru fir-rigal li tagħna Alla li ried jibqa' magħna. Il-purċissjoni ta' Ġesu Bambin iġġibilna il-memorji tal-miliet tat-tfulija tagħna. Imma hija aktar minn tifkira tal-imoddi. Jalla tgħinna biex inżommu il-misteru tal-inkarnazzjoni fil-moħħ u fil-qalb tagħna.